Il-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Scicluna ħabbar Pjan Strateġiku Nazzjonali kontra L-Ħasil Tal-Flus u l-ġlieda kontra l-iffinanzjar ta' terroriżmu mifrux fuq 3 snin. Il-pjan jinkludi 7 inizjattivi b'50 azzjoni li jridu jittieħdu fit-3 snin li ġejjin. Ewlenin fosthom it-twaqqif ta' mekkaniżmu ta' Kordinazzjoni Nazzjonali tisih fih dan il-Financial Intelligence Analysis Unit, żieda fit-trasparenza tal-entitajiet legali u żieda fil-kooperazzjoni internazzjonali li diġà teżisti. Fit-tnedija tal-pjan, il-Ministru Scicluna qal li diġà bdew jiġu implementati uħud mill-miżuri fosthom it-twaqqif tal-Kumitat ta' Kordinazzjoni Nazzjonali. Jitwaqqaf kumitat jikkoordina da xogħol kollu u segretarjat permanenti. Da se jkun mit 3 ministeri kbar ġbiri fis-sens importanti bħal huma l-Finanzi, tal-Intern u anke tal-Ġustizzja, imma magħhom il-Kummissar tal-Pulizija, l-Chairman tal-MFSA, tas-Central Bank, tat-Taxxa, tal-Asset Recovery Bureau, l-Attorney General, ġbiri nitkellmu l-gwarat. U huma stess innifishom se jkunu rappreżentati. Il-Ministru Scicluna saħaq li dawn l-inizjattivi se jsaħħu l-ħidma ta' Malta f'kull forma tagħha kontra l-ħasil ta' flus u l-iffinanzjar ta' terrorizmu. Tikkonċentra fuq ir-riski u anke l-metodu kif tanalizzhom, tevalwhom u timplementhom. U li tibda tikdem, li tibda tħoss, ġifieri li inti meta tifriża l-assi tal-kriminal, hemmhekk tibda toqros u allura tkun tista' iktar tikkontrolla il-crime fil-pajjiż. Il-Ministru Scicluna tenna l-impenn tal-Gvern li jinsab determinat li wettaq din l-istrateġija fit-3 snin li ġejjin sabiex Malta mhux biss jibqa' pajjiż sikur iżda jkompli jsostni l-istabbiltà u l-integrità tal-ekonomija.